Mela laħwa aħna bqajna nitkellmu. U qed nistaqar kif qed inħossni naqra għax grazzi. Għax l-aħħar punt li semmejt inti rigward in-nostalġija fis-sens ma nafx jekk hux u għadni kemm semmejt issa kif tajt il-kamera, ma nafx hux l-iskop tal-Manuel illi qed jerġa' iġi dawn id-drammi lura biex jattira udjenzi ġodda. Għax ngħidu huwa kif inhi qisu l-udjenza m'għadekx tkun taf minn ġej jarak, qed inħoss li u dak tara mill-attitudni u l-etikett tal-individwi li kont imdawra bihom pereżempju il-ħadd li għadda. Fimt, pereżempju tpaċ peach, jew wieħed jiftaħ il-crisps, jew wieħed il-diskors li għadna. Il-diskors li għadna. Fuq l-Istut Kattoliku donnu wasal il-Manuel. Fimċet ngħidlek. Iva, jien ma notajtix issir, ħanajtek. It-tfaċ iva, ma il-krips li. Jina kellu tipo minn ġot gallerija. Fimċet ngħidlek. Allura għandek din amalgamazzjoni ta' nies differenti li deċidew li ġi teatru, which is great. Iva, l-ebla dubju. Naħseb li l-deċizjoni li jerġa' jsir dak id-dram kien deċiżjoni tajba f'dan is-sens li jekk inti tipprogrammaha l 3 darbiet u mbagħad ikollok tagħmlu 5 darbiet u dejjem teatru mimli, żgur li kien deċiżjoni tajba. Issa jekk dik hix udjenza ġdida, ma nafx, naħseb hija parzialment tal-krips qed tkompli tikkonvinċini li l-udjenza tal-Istut Kattoliku li qed temigra mhix ħaġa ħażina lanqas, le għax daw spiċċaw bla dar f'daqqa waħda, ġifieri kemm in-nies li kienu jagħmlu teatru hemmhekk u kemm l-udjenzi tagħhom naturalment. Issa jekk dik hix l-unika ħaġa però illi irrid jagħmel il-Manuel għal jattira din l-udjenza, jiena ma nemminx li hija l-unika ħaġa li għandu jagħmel. U jekk hix l-unika ħaġa li għandu jagħmel għat-teatru bil-Malti. Ġifieri naħseb li l-offerti tat-teatru Manuel bl-Ingliż is-sena kienu iktar interessanti. Musicals iktar reċenti pereżempju. Ma nafx ix dik it-triq imma qed tingħażel. Jiena ma nafx. Aj, ma mulej. Ma nafx. U naturalment għandek l-ispazji l-oħrajn li huma kolli żgħar li meta jkollna dram ġdid bil-Malti naħseb hemmhekk qed ikollna nfittxu. Mhix xi ħaġa ħażina fiha nnifisha, ġifieri. Meta tgħid drammi ġodda pereżempju ta' Jamie. Ngħidu ta' Jamie, skript ġdid, Simon Spiteri, Alfred Buttigieg, jinnaf, kellna kitbiet fl-aħħar snin li kienu interessanti. Imma koll rajnihom f'teatri żgħar. U dak ifisser li aktar sera u minn qas nies. Ġalla darba ma jkunx hemm ovvjament iktar rappreżentazzjoni. Ma xogħol. Ma biex jinnaf jekk għandek xogħol il-Kavallier ta' San Ġalbu biex ittella dak li jistgħu jaraw f'weekend it-teatru Manuel naħseb titgħamlu għal xahar sieħ. Ġifieri eżatt. Ġifieri hemm di sitwazzjoni li t-teatru bil-Malti qed jaraw iktar nies. Naħseb il-fatturi huma ħafna mhux biss għax forsi il-Manuel qed jagħmel deċiżjonijiet oħrajn, ma naħseb anki min jitħajjer tella xogħol bil-Malti ġdid qed jagħmel deċiżjonijiet differenti. Forsi l-udjenza inbidlet u naqset. Nikkonkludu hemmhekk mela. Kat.